Għanfakarkom fil-kompetizzjoni ta' Bata, itlu għemmek u kon ningrazzjaw il-Bata li jlibsuna dejjem, grazzi ħafna li konna dejjem zarbun differenti kull ġimgħa jgħinu ġożmar, grazzi minn qalb. Grazzi wkoll lil-Bata, tirebħukom ukoll voucher kull ġimgħa ta' 25 euro. Kull matut għamlu itlu għemmek u għamlu like fil-paġna ta' Sibtek fuq Facebook u kompetu fil-kompetizzjonijiet kollha. Fosthom ukoll għandna l-kompetizzjoni ta' Karpiża grazzi lil Sur Toni u t-tim kollu ta' Karpiża fejn tistgħu ukoll tażlu li ma' basket fih il-voucher u xi ħadd minnkom ukoll jisserbaħ voucher kull xahar grazzi l-Karpiża u għandna wkoll aktar rigali tinsewx ċentru moda trebħukom ukoll vouchers kull ġimgħa jitlu hemmhekk erġgħu segwu l-moda challenge li jkun għamel ġożmar ikkummentaw fuqha u tistgħu terbħu wkoll intom voucher mingħand ċentru moda. Grazzi mill-qalb ukoll lil Taxmun Caterz li jagħti li kelli l-kulħadd hawnhekk. Grazzi wkoll lilkom li qed tisseguna. Għaliex le, grazzi ħafna, napprezza immens kull kummenti li tibatu u napprezza meta anke nitfgħu ritratt titfgħu ħafna ħafna kummenti. Grazzi, grazzi kbira minn qalbi. Ħa nilqa' miegħa issa dan huwa liem li huwa kantant ukoll, ħa nitkellmu miegħu wkoll anke rigward sitwazzjonijiet li għadda minnhom u fuq kollox u ħabib tiegħi, Sinjura Tuħeba lil Josef Tabone! Kemm toġobni di. Għodu nimbarmu naqra si polof sinar anki ntom mid-darb li diċal u naqra. Ma fija xejn ħażin u tagħmlu naqra eżerċizzju kif inti Josef. All right, jiena mhux. Kollu sew? All right, all right. Jiena kif fatt nuħu gost niltaqa' għaliex ma' Josef, ma' Josef jiena konna sifirna fuq xogħol. Fiż minn il-Eurovision. Ekku, qed ixhom il-kelba. X'għandek, x'għandek? Għandi Yorkshire Terrier u mbagħad l-oħra mħalta. L-oħra kienet stray u konna daħħalni u ilha disa' snina nan lajbierek. Allura tixhom it-taħlita. Cocktail għandu pal. Dik toġobni x'dik hija karità li wieħed jistgħmel. Semmejtlek il-Eurovision ma qabel la semmejta l-annimali nixtieq ukoll anke waslu messaġġ li għax kien hemm ħafna minħaseb illi ħajġibulhom kumpanija mbagħad għax ġra ġewdew jaħdmu abbandunaw ftit li din ma rridx nismagħha u ma rridx narali. Pet qiegħed hemmhekk għandek il-ħin tiegħu u tiddedika lih. Once li jkollok petna titħol għalih bruħek u ġismek. Jina raħa, tifel jiġi mija jgħarris li. Għalla importanti, importanti ħafna, vera, anki ma ta' natu rigal, anzi ma natux rigali, ta' pezz li rridu naraw l-ewwel ċirkostanzi. Semmejna l-Eurovision. Kienet sena partikolari ħafna morna l-Portugal, jiena kont nagħmel kummentarju u inti kont backing vocals ma' Kristabel. Ma' Kristabel, konna jiena, Petra, Anna, Zoppardi u Pamela. Kontu tim, insomma, konna tim vera tajjeb għarhom fejn huma. U kien. Kien hemm Anteja wkoll. Anteja kienet waħda miż-żeffina. Eżatt, Anteja kienet waħda miż-żeffina wkoll. Kienet esperjenza biha. Li inti żgur ħatibqa' żomma miegħek u tibqa' tgħożla għaliex apparti li għamilt xogħol u għamiltu tajjeb. Ma fil-verità kienet xi ħaġa dejjem xtaqt li tmur għall-Eurovision u jiena naħseb li kull kantant anka jekk ġast titla fuq dak il-park ikun biżejjed, ġifieri aħna tlajna waqt ir-rehearsal u ġibu qudiem għajnejk ukoll ikun biżejjed. Aħseb wara sa backing vocals aħna konna wara l-kwinti bil-kem derna ġifieri, aħseb wara tkun il-main singer li għandek responsabilità. U mbagħad ovvjament ħdibna bħala tim u ħdimna vera tajjeb u vienet esperjenza sabiħa parti l-prasfor kollha ġifieri li għamilna mhux jataw, ma nafx fejnu Sur Ġożmar niftakar jiena waħda mill-Praspura li kien għamel waqt li kien waqt ir-red carpet kienet il-Praspura, ma tiftakarix rajin. Le nsejt, fakkarni, ma xilu ġej. Oh le, insomma kienet Praspura li kienet bejnietna. Mudi ma nafx insejt għajin. Għax tant jagħmel, Ġożmar anke qabel ma bdejna llum pereżempju, dejjem xi ħaġa ġdida, allura sa tant rajt wara daqsin kollha, kemm li nagħmel sibtek, kemm li nafu, allura so ormaj noħodhom naturali. Ekku, ekku, le tkollna tħaqna ġifieru ħadna piċir. Ma jdaħħaw. U imma ħa ngħidlek ngħidu kif min alla kontu intom ukoll li nkunu flimkien għax fikom karattru sabiħ li anke tkun intu piċir flimkien. Nagħtu l-kulur aħna. Ekku, ekku. Tapprezza, tant ieħor, tant ieħor. Josef, inti bħala xogħolok apparti sal-karriera u l-kanti, inti xogħolok illi tgħallem l-ospitalità li huwa suġġett vera l-qalbi jiena għax issa issa ovvjament imma lejġu jiġu turisti hekk alla jrid huwa suġġett araħ hemmhekk araħ. X'naqa' serjetà. Tqis li huwa suġġett vera importanti ħafna li jiena nemmen ma xi taqbilx miegħi li għandu jkun għal kulħadd fil-verità għaliex inti meta ħadd tiltaqa' ma' xi ħadd f'pajjiżek pereżempju
ħalli aħna l-Maltin għandna xi ħaġa, l-ospitality aħna qiegħda ġo fina fil-verità, minn titgħallem da suġġett partikolari flimkien mal-ħolma. L-ospitalità hija il-mota kif tagħti servizz. Allora aħna anka fil-klassi l-istudenti nagħlmuhom illi meta tagħti servizz qed tagħti servizz mhux ġust jinna fek għandek oġġett u xidbu titbieħħu. Fimt tagħti servizz anka l-mod ta' kif iġġib ruħek man-nies u mat-turisti. U issa, ovvjament, kif għaddejjin bħalissa bil-pandemija, eċetera, l-importanti ovvjament li nżommu sajna mal-art, daw l-industriji tat-turizmu aħna qed nagħlmu tfal li bil-mod il-mod qegħdin jirkupraw u qatt jasal iż-żmien fejn ħa nkun iktar b'saħħitna u ovvjament għalhekk qegħdin nippreparaw lil dawn l-istudenti tal-futur li għadha bitgħada daw ikunu l-owners ta' ristoranti u hotels oħrajn hawn Malta. Ovvjament jagħtu karriera u spinta għat-turizmu f'Malta. Ekku, u messaġġ pożittiv tajjeb għaliex fil-verità huwa tajjeb kważi kważi issa naħdmu kemm nistgħu. Nieħdu ħsieb ħafna li naħdmu kemm nistgħu u nieħdu li nistgħu għaliex jekk alla jrid meta jerġgħu jinfetħu l-bibien biex jiġu dawk l-influss ta' turisti li kellna nkunu preparati. Allura huwa suġġett vera tajjeb ukoll b'mod partikolari wkoll anki fejn jidħol kif għadna wkoll l-ospitalità f'pajjiżna x'aħna nafu li huwa pajjiż li t-turisti fitxu ħafna. Ħafna mbagħad Malta iktar u iktar. Xi ħaġa li għatli wkoll meta kontu tagħmlu lezzjonijiet online. Vera tajba biex inti fil-verità titissajjar bħala home economic teacher fil-verità ikolkom ċertu affarijiet li ddu ssajjar. Ara, meta konna lockdown, jiena jgħod kont kellimt mal-head of school, għattila missa tira kif ħanamel biex insajjar it-torta tal-irkotta u l-kix lorejn u l-lemon meringue u l-affarijiet kollha li rridu żgħiru mid-dar. Mhux hekk. Allura kelli niftiehem mal-mami biex taxxaqa niftakar kenna l-ħaddiema d-dar, konna din nirranġaw, kien hemm ħafna trabjiet u ġebel u ħaddiema, u allura kien qed naqa' problema, allura kelli niftiehem mal-ħaddiema biex ma jiġux. At the same time, ommi tkun qiegħda fuq, allura l-mexin ma tistax tixela, għax jekk qed tixel il-washing machine, u jien għaddej qabdu l-irkotta, qabdu l-irkotta u l-washing machine għaddejja, allura ma konniex naslu. Ara b'xi mod b'niftiehem b'ħafna. Oġġieli anka l-istudenti jgħidu li ser dik il-mami, ser dik oħtok, għalxi, xiex jgħaddu minn warajja. U minnar ma trid saru jafu l-familja kollha u l-kċina tal-mami kif hini u x'nagħmel u x'ma nagħmilx fil-kċina. Dak usabi, ġifieri, samt il-kċina ma l-istudenti tiegħek kollha fil-verità. At the end of the day, jirringrazzjawk tagħha. U hija xi ħaġa naħseb jiena li dawn l-istudenti tissa għadha bitgħada meta jarawk fit-triq, jiftakru dawk il-moment u jgħidu eħe, meta għamilna torta tal-rikotta, ser kien qiegħed fil-kċina, mela rrid inżida l-irkotta. Għaxin kienet tiġi torta bl-ġina biss. Fimta? Kemm importanti. Le, vera, vera, ma tiftakar dawk l-affarijiet. Eżatt. U bekk saru jafu wkoll anke għall-familja tiegħek, ma ntihom xorta l-familja ġordi id-dar di jużawha. U se jagħmlu nofsanar. U jagħmluhom, eh? Kienu jitlu online mbagħad u jkunu vera jkunu kuntenti li mnexxielhom jagħmlu torta tal-rikotta id-dar waqt il-lockdown. U jibatu l-ek il-ritratti u kif qataw l-ġina u xqaltilom il-nanna u t-sija u l-amorino u whatever li kellhom id-dar li daqqu d-torta u jibqgħu jirringrazzjawkom. U x'tagħmlu hekk bħala ejkel, ġifieri kull tip ta' ejkel jew? Ara, skont it-topic x'involvi, pereżempju aħna nagħmluhom ħafna rubbing in method, nagħmluhom ħafna cake making. Pereżempju mbagħad fil-hospitality titgħallimhom fuq il-mod ta' kif tiddekora platt biex isservih ġo restaurant, fuq garnishing, sauce making. Fimt, ġifiri, jinvolvi ħafna minn daw l-affarijiet li għedden u d-dividej u ħafna hands-on. Issek tamel xi paġna fuq Facebook jew Instagram u toqgħod turina kif da l-affarijiet. Dak jonqos, dak jonqos. Ejja. Xi darba forsi konna l-ħin. Ara, xi ninkun pensjonant nagħmilha tajjeb. Sa kemm tkun pensjonant fadallek. Fadal, fadal. Tiġi m'għaddil għandek il-bejde, jew? Iva. Għax xar warajja. Issa tim oħra, issak il-bambin irid. Tajjeb, tajjeb. Mela, għanna mistoqsija u xek minn għand Ben, tgħiduli, wara mbagħad ħatilha pil-logħba di kollox fix-xorti fil-verità, naraw hekk taqta' xogħol mela. Ben? Wara nofsinhar tajjeb. Tantieħor. X'inhi l-ikbar ħolma l'għandek fil-ħajja personali tiegħek? Mistoqsija tajba, ta'? Taħseb naħseb l-ikbar ħolma l'għandi. Naħseb li at the end of the day inkun persuna li b'xi mod jew ieħor tajt għajnuna li xi ħadd. Jiena nħobb ħafna li xi kultant aħdem kontrik li jiena niġi t-tieni imma ħadd ieħor jista' jiġi l-ewwel. Għax nemmen li l-għajnuna jekk jarfu li xi ħadd jista' jtielek taf li inti m'intix qiegħed waħdek allura għandek fuq min tista' serraħ. U kif qal sewwa Ryan anke meta morna l-Eurovision li tkun tim u li tkun kapaċi tgħin u
tistrieħ fuq xulxin, naħseb hija xi ħaġa speċjali li tibqa' ġorra l-omrok jiena. Naqbel miegħek u għandha tkun kull imkien ta'? Ekku. Fuq il-post tax-xogħol, ħbieb, ġifieri. Il-situazzjoni tajjeb għal ħadd. Allora għalhekk xi kultant bota nitala għajnejk naf li diffiċli għax mhux dejjem jinnexxielek, imma tipprova daħal frażi li għadhom żdied dal-persuna taf terġa' tiġi bżonnu. Ekku. Jiena dak huwa qaddis li tisma' kulħadd tajjeb fil-verità u dak li tixtieq li jagħmlu lilek tagħmlu l-ħadd ieħor. Mela, ħan nilgħabu l-logħba tan-Nescafe f'idej Josmar? Mela, qabel il-logħba tan-Nescafe, rajt, bdejtu semmu. Smajtna? Ejja, mela, bdejtu semmu. Tal-red carpet, xi ħaġa l-għamlu. Le, mhux dik, le, dik ma smajtix. Le, alright. Dik mhux se ngħiduha. Bdejna nsemmu meta bdejt tagħmel il-lezzjonijiet mid-dar fil-kxina tal-mama u bdew jaraw il-loħta ħaddejha minn wara hekk. U naħseb jiena kulħadd xi darba jew oħra ġralu. Xi tip ta' praspura li għandha x'taqsam mal-meetings online, u ħan semmi waħda ta' Ryan għax taħares lejja speċi ta' setajt, setajt. Meta Ryan kellu meeting partikolari u dal persuna għallu jgħallu stan ċempilla kun għamluha fuq it-telefon il-meeting. U għallu mela mhix problema, insomma ċempillu. U Ryan mandunax illi beda jċempillu FaceTime dil-persuna, u Ryan kien bil-pajama tal-fleece id-dar. Ek, vera, xaru, għax bdejna ntawluwa, xinaqra nok li minnaw, u xinaqra wave minnaw, u xinaqra ek, minnaw. Il-lockdown look dik jgħidu la. Asnaf x-look tajdila, ma kellu look partikolari ħafna ħana jgħidu la ek. Unżomma, u da rej mandunax naxu qabdu t-telefon, naxu doq normali, u qabbat il-mobile, insomma, u dak il-persona l-ohra. Għallu ma l-inti għattarani, kif għattarani? Għatlu rajda se FaceTime jgħat, ġiviri. Mux u biski netjera, għamma kunu netjera u hektar nis, imma dik wahda. Vera kont ħan iġġennen, serjetax. Imma li jgħan kum maħon fuq telefon. Ek daħħalt fuq, li jgħan kum fuq telefon. Umbat, mux. Umbat, nara, wicċi ġiviri xari ek. Jgħad bil-pagġama tal-flis. U ħadwata, eħda, kien dak l-istess wieħed qalu leħed dak kien. Biex taxxaq għal-pajama, biex għax tal-flis, kollha stilel tal-miliet u ma kienx minn il-miliet. Umbagħad beda jipprova jaqta' u ma setax jaqta' msomma ġat waħda minn dak. Ma semmejniju, Skadilek il-ħin tal-logħba. Mela, ħalli naraw, hawnhekk għandna capsule tan-Nescafe Dolce Gusto, issa wieħed minn daw li hawn hawnhekk il-capsules, jew Cortado, jew Honduras, jew Espresso Intenso, jew Ristretto Ardenza. Nim taħseb illi hu minn daw l-erba li qiegħed ġew? Jiena naħseb skont it-tazza, naħseb għandi feeling li. Kollha l-istess tazza però tuża tal daw. Ma skordato, t-tieni wieħed kordato, ġifieri? L-ewwel wieħed kordato. Honduras, Espresso Intenso u Ristretto Ardenza. Ħammorru bil-Honduras. Ħammorru bil-Honduras, żgur. Iva. Naħseb, naħseb. Ħana raw daqsxejn. Ir-rieħa ta' filgħodu di. Kordato dan. Ekki jisu. Dak huwa. Le, mhux kordato. Dak huwa l-espresso intenso. Intenso. Ninduna jien mill-kulur. Sirt, ħalli nikkonfermaw. Ajurina, ajurina. Espresso intenso. L-intenso. Betellak next time. Però bressa tok xi ħaġa xorta. Għandek il-kafe. Ħalli natjulek xorta. Mela, sartant ħanti ukoll ir-rigali, għandu grazzi għal Dylan's House of Candy għandek ukoll. Goodie bag, Nescafe Dolce Gusto ngrazzjahom ukoll għall-logħba wakki għall-kafe. Grazzi 7 days. Croissants għandek ukoll My Essentials.mt proteta żbuħija. Grazzi ukoll tmur lil Beauty Team, ngrazzjahom ukoll lil Romano Castar Florist. U għandek ukoll trattamenti grazzi l-Lotion Beauty Spine Academy u prodotti Benna. Tajjeb. Thank you very much, grazzi l-isponsor. Anka jiena, grazzi tal-istedina. Keep it up, sirli għal kulħadd. Nservik. Għaddej kif inti, forsi tfalna xi naqa' video żgħek kif għatlek tal-hospitality. Li jmiss vidbrek il-video nġib lek ir-reċetta u nġib lek liker ukoll. Issa hej, frost dak inħobb jien, kollox lest, grazzi Josef. Grazzi Ryan. Ħakkom magħkom dal-watt, Anna l-Marija Vidal, saħtant ukoll nixtieq infakkarkom illi wara l-programm se tmur fil-Facebook ta' Sibtek u s-sipirita tikkolla li kunħa John. Minn ġeġi kiko fotografi għandullu, grazzi li kun ħarri ta' tilkul ħad, grazzi għafna l-ġon li għanka roko jkollu residenti kolla. Insomma, tlu għemmek fil-Facebook biex nasibta kussibu ritratti. Grazzi għal ġeġi kiko fotografi propju minn ġimma l-ġimma. U
Wara eżatt, wara daw reklami ħalt ta' Maria Vidal li tagħmel 12 fil-komunità għandha sorpriża u għandna wkoll sorpriża l-kantanta residenti tagħna l-kajn insomma għandna ħafna affarijiet mhux waqt Sibtek nofi tiegħu. Il-ħxuna żejda tista' tiġi.